Waqt il-Kunsill Ġenerali tas-Sib tagħmlu l-aħħar diskorsi tagħhom bħala viċi kapijiet tal-Partit Nazzjonalista David Agius u Robert Arrigo. Fid-diskors tiegħu David Agius fil-waqt li ringrazzja lil dawk kollha li kienu ta' sostenn fil-mixja politika tiegħu fosthom lill-kollega Robert Arrigo li serva spalla ma' spalla miegħu ukoll bħala viċi kap, star li se jibqa' jagħti semu bisħieħ fil-partit. Bl-irġulija, b'rispett u bħafna lealtà bħalma dejjem għamilt, ser nibqa viċin il-Partit Nazzjonalista, anzi se nxammar aktar il-kmim tiegħi biex fejn hemm bżonn u fejn intalab li ngħin fil-Partit Nazzjonalista dan ser inkompli nagħmlu. David Agius ħeġġeġ biex kull min għandu għal qalbu lill-pajjiż u lill-partit jingħaqad u jiġbed ħabel wieħed biex bħalma l-Partit Nazzjonalista b'ħafna kuraġġ u determinazzjoni irnexxielu jbiddel il-wiċċ tal-pajjiż fid-deċenji li għaddew u b'viżjoni daħħa lill-pajjiżna fl-Unjoni Ewropea hekk ukoll jirnexxielna naslu. Messaġġ imqanqal ferm minn Robert Arrigo li s-sibt ukoll temm l-impenn tiegħu bħala viċi kap tal-Partit Nazzjonalista. Arrigo tkellem dwar il-ħidma tiegħu fil-Partit Nazzjonalista fosthom anke dwar l-isfidi li ġabet magħha l-kariga tiegħu fejn ma qatt jiddejjaq xejn anke jkun kritiku sabiex it-tmexxija tal-partit tkompli titgħallem u tissaħħaħ mill-passat li għadda minnu. U ħeġġeġ lis-suċċessur tiegħu Alex Perici Calascione sabiex jibqa' dejjem il-persuna li hu u jaħdem għal ġid tal-partit. Huma pis dawk il-voti kollha. Pis għax tkun ikkritikat għall-affarijiet li ħa tagħmel jew tipprova tirranġa mbagħad ħadd iżmanġa. Imma please be your man. You don't need to be any other people's man. Robert Arrigo ringrazzja wkoll id-daw kollha li taw is-sostenn fil-ħidma politika tiegħu fi ħdan il-Partit Nazzjonalista tul il-ħafna snin illi serviħ.